9 immigranti qed jinżammu f'detenzjoni hekk kif mistennija jintbagħtu lura pajjiżhom il-Mali. Dan wara li ġew identifikati minn delegazzjoni mill-Mali li ġiet f'pajjiżna fil-bidu ta' dan ix-xahar. Ir-riżulta li 10 mill-24 immigrant miżmuma kienu mir-Repubblika tal-Mali u għalhekk għandhom jintbagħtu lejn pajjiżhom. Madankollu wieħed minn dawn l-10 mill-Mali, raġel ta' 33 sena, inħeles mill-arrest wara li l-qorti sabet numru ta' inkonsistenzi minkejja li dan daħal pajjiżna mingħajr permess. Iżda kif ikkonferma l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali, il-Pulizija se tappella minn din is-sentenza. Fuq dik is-sentenza li ntat mill-qorti, il-Pulizija se tappella, ma naħsbux li hija sentenza tajba u għalhekk isir l-appell. U fil-fatt l-10 persuni li ġew identifikati minn l-istess missjoni li ġitaw Malta u marret anki pajjiżi oħrajn, kemm qabel ma ġew Malta u kif ukoll anki wara, dan l-iskop huwa li jiġu deportati kif ikollna dokumenti propju b'riżultat ta' din l-identification mission li titmexxa mill-Unjoni Ewropea stess. Kif intqal skont l-att tal-immigrazzjoni b'kollox ġew arrestati 24 immigrant, Malta flimkien ma' pajjiżi Ewropej oħra kellha tistabbilixxi li ma' immigranti huma mill-Mali jew le. Aħna fil-bidu konna żammejna 33 persuna li ta' nazzjonalità mill-Mali, minn daw 33 baqgħu jinżammu 24 sakemm tiġi l-identification mission li fil-fatt ġiet u għamlet ix-xogħol tagħha. Fil-fatt fl-aħħar nett 14 mill-24 immigrant inħelstu mill-arrest wara li l-missjoni Ewropea ma identifikathomx bħala li ġejjin mill-Mali.